som Amber, Amber Bondin li edaman o dyjo wek fwy il banketti tana, so ma'n naid o cwysyn sy'n sa banketti. Esa, fes am greidiau. U kol anna li'l Caroline Paris li al fashion style. Ekko, anna intervisti verament interessanti un ħajjar komi li tib għaw emmek maħna sal-axħar. Inselem li l-ek Amber. Inselem li l-kom tal-spettaturi kolla. Grazie ħafna tal-li ġejt u il-program tana. Grazie li l-kom tal-istedina. Aħna nafuk pala kantanta, zgur mux forsi għandek ħafna esperienzi veru zbieħ fil-karriera tijak. U jkolli ngħidlek hekk xi soddisfazzjon partikolari, xi highlight partikolari tal-karriera tijak. Naħseb tnejn. Meta kont backing vocalist ma' Kerit Kalleja fl-2012 Baku fl-Eurovision u naħseb meta kantajt ma' Joseph Kalleja fis-sajf tal-2012 waqt il-kunċert tiegħu. Tnejn sbieħ ħafna. Eżatt, li naħseb waqt il-karriera tiegħi dejjem naħseb ma' ninsihom qatt. Nasab meta mort l-Eurovision, nasab kena minn as pressure per sigon backing vocalist. Eżatt, għax kun backing vocalist. Xort jekun hemm dik il-pressure għax inti edha f'team, jiġifieri kulħadd għandu dik il-parti żgħira tiegħu. Iva ma fl-istess ħin qed esperjenza l-esperjenza. Eżatt, qed esperjenza tagħha u qed tikseb esperjenza kif qed tgħid inti għal snin oħra li mbagħad katus hemm Malta. Ovvjament tkun dejjem tridu iżjed imbagħad, once tkun esperjenzajtu barra. Kunt dejjem għaw Malti, jekk kont għandek il-100% naħseb and one ukoll biex tipprova tirbħu mbagħad u biex tesperjenza xi ħaġa sabiħa ħafna. Naturalment. Kieku hekk ikollna nsaqsuk il-kanzunetta Trejt ta' Prezza, li hija kanzunetta li ovvjament it-telespetturi ta' net-television ħajjibqgħu assoċjata ħafna miegħek. Din il-kanzunetta. Eżatt. Dik kienet erbaħt il-konkors kanzunetta indipendenza tal-2010. Kienet l-ewwel esperjenza tiegħi niftakar kelli 19-il sena. Ġifieri l-ewwel esperjenza tiegħek tkanta? L-ewwel esperjenza tiegħi nkanta kanzunetta bil-Malti. L-ewwel esperjenza tiegħi ġewwa festivalek. 19-il sena, daħsin. Erbaħt mal-ewwel, kienet esperjenza li fetħet li ħafna bibien minn hemmhekk. Għax imbagħad dik kien f'Settembru, mbagħad f'Jannar kont intażil ġiex kanzunetta l-Eurovision, jiġifieri mill-indipendenza n-nies bdew isiru jafuni daqsxejn iktar. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, jien għalija l-konkors kanzunetta indipendenza nikkunsidrah bħala festival importanti ħafna li kull kantant għandu jesperjenza wkoll għax jagħti importanza kbira lill-lingwa Maltija li hija importanti ħafna fil-ħajja. Inti tħobba ħafna l-lingwa Maltija. Jiena patriotta ħafna. Fil-fatt għandek ukoll tattoo ġveru. Iva, jien għandi tattoo fuq dari li l-ewwel biċċa tal-innu Malti, il-melodija li din l-art ħelwa l-om li tatna jisima. Għax jiena ġiex affarijiet importanti li huma Malta u l-mużika li mingħajru m'inhiex hemm deher. It-tnejn blemme jibdew sibtom. Vera, vera. Malta l-mużika li t-tnejn huma sbieħ ħafna. Tkanta bil-Malti jiġifieri. Iva, jiena l-lingwa Maltija naħseb hija waħda mill-isbaħ lingwi li tista' tkanta bihom għax hija melodjuża fija nnifisha. Ġifieri. U naħseb hija ħassra li ħafna mill-kantanti ma jitux daqshekk importanza. U nkunu kburin li għandna l-lingwa tagħna. Ħafna, ħafna. Qis pajjiżi kbar li għandhom. U int kanta bistil differenti. Ekku, jiena l-istil tiegħi huwa jazz u blues. Ovvjament mhux dejjem tkun tista' tkanta dak l-istil, però nħobb inħalli dak l-element fil-vuċi mbagħad. Ħafna. U diċi ħaġa li vera ta' tismagħha. Anke ma jkunux per eżempju ġili tiftaħ ir-radio u ma tilqux jintroduċi għall-kanzunetta, ma tkun tiegħek mill-ewwel nindunaw. Eżatt, anke l-vuċi. Nipruva nħalli jekk ma nkunx nista' fil-vuċi. Għandek jista' il-marka tiegħek. Eżatt, inħalli dak l-element fil-vuċi. Imma min huma l-kantanti li jespiraw kliktar? Jiena nħobb ħafna Letta James, Beyoncé, Ray Charles u Billie Holiday. Daw ma kantanti daqsxejn antiki ħafna dan. Ġifieri 1950s u top il-kanzunetti antiki. Iva, nħobb ħafna swing, jazz, blues, rock and roll. Nħobb dik it-tip ta' mużika. Trabbejt nisma' dan it-tip, fim tal-lura awtomatikament. Nippruva ndaħħalhom fil-mużika tiegħi wkoll. Ma semmejt ukoll il-Beyoncé li hija kantanta popolari ħafna moderna. Eżatt. Ġieli morta xi kunċert tagħha. Nixtieq ħafna. Konsejra 2 years ago fil-birthday tiegħi imma sfortunatament minħabba l-eżamijiet kien hekk lex jawli. Imma le, ja xewqa tija li xie murna raħa ħafna, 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 ħafna. Nawguraw lek li ovvjament tilħa għalli. Ui, forse ma tafxie. Meksi, ma nafxie għandek xie ktar mistoqsijiet? Inti tara l-spirti, għal-għanna. Jina, jina edha fi grupp, għahna edin Ghost Quad, jidra molta paranormal, edin grupp ta' sitta, fejgu norganizzaw Ghost Hunts għan-nies.
ġifri konna ħafna nies li jiġu daw l-events. Bażikament aħna nagħmlu konna l-apparat neċessarju, ġifri apparat professjonali ħafna. Imorru f'postijiet li jgħidu jidru affarijiet li huma xejn paranormali, postijiet antiki, ħafna drabi, u morru ninvestigaw. Mhux dejjem ħa tara, ġifieri mhux da f'dil-kamra ħa nara spirtu, normalment l-ispirtu ma tarax dak il-ħin, ġast jew tħossu, jew tisimgħu, jew taqbdu b'xi kamera. Ma taqbdu b'xi kamera. Konna kamera tapposta, normalment ikunu night vision kamera. Fimt, ġifieri taqbad jew del, biex ħa tara persuna normalment, ġast taqbad xi del. Imma affarijiet interessanti ħafna. U tkellimhom, ġifieri. Nkellmuhom tru apparat li jkollna, fimt? Namlu dik li seħula EVP session aħna. Ġifieri inti tikkomunika magħhom bħal radio. Musa tisma' sentenzi ta' ġifieri, kun ma tisma' xi kelma jew tnejn. U ġieli tmur ġo postu ma jkun hemm xejn sfortunatament. Ġifieri normalment mhux tfittxhom inti jfittxu lilek. Emozzjoni differenti anke minn wara l-kamra, ma meta tara l-miksi. Għandek mistoqsi, inti kienet il-kju, jien pereżempju nibża, ma nagħmilhomx it-tip. Jien nibża ħafna, jien hekkhom, le, ma nitħajjax. Kif hemm titqgħod attenta. Jiġifieri ma tistax tirriskja hawn ċertu affarijiet anke l-mod kif istaqsi ċertu mistoqsijiet. Ma sejdilhom. Eżempju staqsihom eżempju jiena naf kemm għandhom żmien għaliex qegħdin f'dan il-post, x'isimhom. Affarijiet li staqsi persuna normali, mhux tistaqsi eżempju għaliex int mejjet jew kif mitt. Fimt sa sjom affarijiet bażiċi. Mela, dan ir-ritrat. Iwa, dan waqt il-konkors kanzunetta indipendenza tas-sena l-oħra, meta konna din nażlu il-finalisti tat-talent żagħżugħ u mek konna l-ġurija. Qabel ma tlaqna bnejn ħadu ritrat flimkien kienu selfi. Ritrat żgur sabiħ ta' memorja. Isma' jiena smajt, ma nafx hekk hux vera, forsi jaqlajja. Li inti ma tantx tħobb jew ma tantx taf tagħmel il-makeup. Iwa ta. Min qallek? Ma hi ħafna hi. Jiena affarijiet li għandhom x'għatmu max-xar, mal-makeup u mal-kċina. Mhux hija. Le. Sidi fieri mal-kċina. Lej ma nafx insajjar, eh? Ma nafx insajjar. Ġifieri diżastru. Nippanikja ħafna meta tkun goċċo kċina u nippanikja ħafna meta ma tkunx hemm il-ħalmal u laqgħet id-dead id-dar. Imma tħobb tiekol. Nikol, iva, nikol iva, nħobb ħafna, imma nsajjar, la nsajjar, la makeup u l-qaxxar. Xej, makeup ġifieri. Very basic, nasali jiena, very basic, fimt? Sa jew għax drajt niddependi minn persuni oħra, imma le very basic u xari, normalment ma tisrawni b'xi qaqa jew b'xi top white u ma kellix ċans kunant il-hairdresser għax minn ix ħanamlu jiena żgulli li. Dawk huma tliet affarijiet jiġifieri. L-embers żgur qatt ma ħataraw tagħmilhom. Imma dawk ikolli nsaqsik issa iva naraw ritratt ieħor hemmhekk. Ekku dik waqt li mod Eurovision tas-sena l-oħra bil-kanzunetta Because I Have You. Kienet kanzunetta daqsxejn differenti minn mod kif inkanta jiena għax kienet belid. Imma ħadd pjaċir ħafna. Paul Jordan Mina Zero, nsellmulu minn hawnhekk il-flair, tim sabiħ ħafna u jaħdmu flimkien. Tal-ġen, tal-ġen. Kosa nsaqsik, u jkolli nek ntejt tliet kwalitajiet sbieħ li sib fik. X'in huma? Sinċira ħafna, ġifieri jekk mussen rali nikdeb, ġifieri jekk għandna hekk xi ħaġa ħa ngħidilek u ħobb ngħid il-verità. Ċajtira ħafna u fuq ruħi. Iva. Aġġra lek xi ħaġa fuq il-palk li tibqa' tiftakarek. Iwa, darba minnhom kont qed inkanta mhux live. Hemmhekk qegħdin nara. Hemmhekk il-foto shoot qabel ma tlajna Baku. Ma kert it-tim kollu li tlajna. Ħafna memorji. Darba meta kont qed inkanta, suppos kont qed inkanta live, imma deċidejna l-kantanti kollha li jinqelbu għall-playback. Kelli mic. U xina u inkanta, inqatali, inqatal mark, ovvijament fajt inkanta, ma nis ndunaw. Il-laħwa li kienet playback. Eħe, eżatt. U darba il-mic ġifiri mill-wire. Il-mic imma l-wire, irfistu nqala minn mal. Ġifiri di, vera ikra dak il-ħin. U darba uħra meta konti l-ankanta ma' band irġil, ma kienx hemm bejn il-platform u l-art ma kienx hemm tarġam. Ovvijament huma telgħux bil-qalziet. U jiena pesti ma tantxina mdorija bid-dublett insejt għal-moment. Tlajt u ċarrat li kollu, u kelli namme tliet kwarti, bit waħda nżomm id-dublet, u l-oħra nkanta, ġifieri. Tanċ kienet pjaċevoli. Imma meta tkun hemmhekk, ma ċaw must go on. Iwa, diki, eżatt. Ma tistax tiqaf u tinżel, ċaw must go on, dik dejjem.
Meta kon zajrek minn dejjem rit. Le, jina bdejt 17 sena nkanta. Alexa, zajtek għax nafu. Iwa, jina kon ġudoka, kon nitreni għal ġudo, għam it 11 years, għabni nħobbu zaħra. Anka jina kon nitreni għal ġudo, ma ta' kellex ġudo. Safe, mela edha, mek u kol. Għalaz għal ġudo, ma ta' ġudo, t-sajt mi fil, jaxin ma ta' nċina sportiva. Għalene, għaxej. Għalbu fil, lum sena naw xaħġa, ma ma nejdu xej, ma nejdu xej. Għalissa. Għam it 11 years, sfortunatament. Ma kif Tanzania da dir ritratt. Oh. Da kwa wieħed ukoll. Mill moment iżbir. Esperjenza sabiħa. Ismajna wkoll dwaru. Ekko, ekko. Ma kif tinżom serb, jiena minn għalija joħroġ li serb. Daqshekk tal-li morna meta naraw dak il-mużew. Senduq u spiċċa ħareġ serb. Bejħek xi ntħarreġ. Ikun tqil dak. Iwa tqil u titqgħod attenta kif terfa' għax u jdur miegħek. Huma dik it-tattika tagħhom li jdur miegħek u jiżgak. Ġifieri hemm tattika kif iżommu wkoll. Alright, ġifieri kellek toqgħod attenta wkoll sabajni. Eżatt, eżatt, toqgħod attenta mhux ħażin. Interessanti, ħafna kont qed tgħidilna fuq il-ġudo. Iwa, ta' 16 sena mbagħad kont waqaft, sfortunatament kelli aċċident waqt kompetizzjoni minħabba li ma kieltx hija xi ħaġa ħażina ħafna. Ma sax neqpa neħdu bħala mod kompetittiv, għandu neħdu bħala hobby, imma jiena persuna l-kompetizzjoni nħobbu ħafna. Kwalinku ħaġa. U rritxa ħaġa li t-tini l-istess soddisfazzjon tal-ma kien t-tini l-ġudo. U niftakar l-iskola kienu dejjem jgħidu li mur tal-lem kanta, ma jisul priorità, ma tantx kontintilu, dejjem konti fukkata fuq sports. U niftakar ta' 17 sena ma mettila maħom mur tal-lem kanta. Għajt li mur, għajt li għan, għrħon fitxu xaħat u għek, niftakar mur tal-lem klassiku, għan Brian ċafaj. Ovvjament, u bat indunajt li klassiku mux stil tijaj, pero I fell in love with music. U jiddispjaċini ma bdejtux qabel. Imma kollox at the right moment. Ekku, jina, eżatt. Tiem tukul pozittiv anke minn xi ħaġa negattiva, ġifieri. Ekku, persuna verament interessanti li kellna magħna llum. Grazzi ħafna, Ember, u nawguraw lek kull suċċess. Ser imorru għal pawża qasira ta' riklami u xi niġu lura ser nitkellmu ma' stilista li tista' tgħidilna u tgħina daqsxejn tips dwar kif nistgħu nidru aħjar anki l-ħwejjeġ illi naddattaw għalina nfusna, insomma, se nitkellmu dwar ħafna affarijiet interessanti b'qawel.